Waqt li kienet jindirizza attività partitari fil-kazin laburista ta' ħalanxa il prim Ministru Mexxej Laburista Joseph Muscat, komplej defendi l-għażla li b'għandej bin-nomina tal-Leo Brinkata tal-Qorti Ewropea tal-Audituri minn kien vot qawwi kontra din in-nomina mill-Parlament Ewropew. Muscat qal il-konferma tal-Kunsill Ewropew jipprova ċara l-Gvernijiet Ewropej jafdaw l-għażla tal-Gvern Malti u qal rispet rispett tigwadanjaħ. Is-seba' 20 pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea li aħna nafdawkom Maltin fuq il-mina għal orti tal auditori Ewropea. Unawgurawlu l-Leo. Il-mesċira burista t-kellem u il-budget li jmissu għalib bħala parti mill-roadmap, il-budget li jmissu jkun njuħet li jġirat il-faqar. Dwar l-Ermalta, Muscat għalli u mux kontra investiment malti ma għalli problema ta' l-Ermalta mux biswada ta' flus, izda l-linja nazjonali tal ajru għanda bżon siħab strategiku li kumma u tma netwerk internazjonali. U għaddi li ħafna li l-linja tal ajru zaħira bħalma l-Ermalta te' negozja rati vanda ta' ajruplani u xiri ta' fuel. Dwar il-midġa tal-kumpanija Crane Currencies, muskat għal din sej kolla bżon ferm aktar impiegati minn dawk li jistaw il xolom ma' Delaru. U ma' refera xejn kustjoni tal-makkinari li tużat din il-fabrika li l-agent taħħaf Malta u Keith Xkembri, il-ċifo staff tal-Prem-ministru. Għallu kolli minnħabba l-espansjoni ekonomika l-pajis li teħares lejn investiment ikbar fil infrastruttura pat l-elettriku, il-ġbiru, rimi tas-kart u fid-daqs tal-iskejjen. U fis l-Partit Nazzjonalista qal li Joseph Muscat mhux kapaċi jindirizza l-isfidi qed jiffaċċjaw il-familji Maltin u Awċin għaliex Medi Wiss jiddefendi l-korruzzjoni l konflitti ta' interess li fnew dan il-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista qal li Muscat tilef il-boxra soċjali tant li waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħab bħala Prim Ministru kienet li ddaħħal taxxa fuq il-faqar dal oddu għal dar boħra komplet l-isqarrija, muskat id-defenda li ċifu staff tijaw li minn barra l-inqabat li fetax kumpanija segreta fil-Panama biex jitfa mil-juni mil-commissions, inqabat u koll li għandu konflitta ta' fil-kas tal-kumpanija li se tibda istampa l-flus f-Malta. Isqarrija t li muskat id-defenda u koll monumenta korruzzjoni li se jisorġi f-Marsa xlok li ġi negozjat minn minn u koll inqabat li fetax kumpanija segreta fil-Panama. Isqarrija t-tem li mux tabxejn muskat t-telef li kellu fit snin u Il-poplu Malti għawċiet jinduna minn għet il-verità u minn għidbilhom qabel l-elezzjoni u baqa' jgħidilhom anki wara.